biex infahru għal ġid li tagħna biex infahru. L-għodwa tajba l-kulħadd fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun magħkom il-koll. Issa li tħallna f'dan is-santwarju għażiż biex niċċelebraw l-Ewkaristija ta' jum il-mulej, ejjew nidħlu fina nfusna u b'umiltà nitolbu maħfra lil Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħut li jien għadni btħafna bil-ħsieb bil-kliem u bl-emin billi ħallejt dmirijieti ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqadsa Marija dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-għoli tas-smewiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa' it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għax inti waħdek qadis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu. Nofru din il-quddisa partikolarment għal Wenzu u Marija Attart. Nitolbu għall-intenzjonijiet ta' dawk in-nies li qalulna biex nagħmlu talba speċjali għalihom illum minn dan is-santwarju u nitolbu wkoll għall-missirijiet, anke l-missirijiet spiritwali, s-saċerdoti, illum il-Father's Day. Nitolbu u Alla qawwa ta' min jittama fik. Jaf ma din insejħulek aħna bnedmin dgħajfa, mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn. Għatina l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inħarsu dejjem il-kmandamenti tiegħek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarrim il-ktieb tal-Profet Eżekjer. Dan jgħid Sid il-Mulej. Jien naqtam il-quċċata taċ-ċetru l-għoli, minn tarf il-friegħaj l-għolja, rimja żgħira. U nxeħtilha fuq il-muntanja l-għolja u kbira, fuq il-muntanja l-għolja ta' Iżrael inxeħtilha. U hi toħroġ il-friegħaj u tagħmel il-frott u ssir siġra sabiħa taċ-ċetru. U taħta jisken kull tar tal-ġwienaħ, jiskennu għad-del tal-friegħaj tagħha. U jarfu s-siġar kollha tar-raba li jien il-mulej, li siġra għolja nċekkina u siġra żgħira nkabbara, innixxef is-siġra l-ħadra u n-nixfa bil-weraq inħaddara. Jien il-mulej tkellimt u li qed nagħmlu. Il-kelma tal-mulej, rodżu ħar lill-Alla, salm responsorjali. Tajjeb li nfaħru l-mulej, ngħidu flimkien, tajjeb li nfaħru l-mulej. Tajjeb li nfaħru l-mulej, li nannu lill-ismek, int l-għoli, inxandru fil-għodu tjiba tiegħek u bil-lejl il-fedeltà tiegħek. Ngħidu flimkien, tajjeb li nfaħru l-mulej. Il-bniedem ġust bħal ma jħaddar, bħal ċetru tal-Libanu jikber, imħawlin f'dar il-mulej, aħadru fil-btieħi tat-tempju ta' Alla tagħna. Ngħidu flimkien, tajjeb li nfaħru l-mulej. Sa fix juħithom il-frott jagħmlu, kollhom ħajja ħdura biex ixandru li ġustu l-mulej blata tiegħi u ebda ma jinsab fih. Ngħidu flimkien, tajjeb li nfaħru l-mulej.
Qari mit-tieni ittra ta' San Pawla Apostolu l-Korintin, Ħuti. Aħna dejjem qalbna qawwija u nafu sakemm indumu mlibsa b'dan il-ġisem, nibqgħu il-bogħod mill-mulej. Għax aħna ngħixu bil-fidi u mhux bil-viżjoni. Aħna qalbna qawwija u persważi li aħjar noħorġu minn dan il-ġisem u mmorru noqogħdu għand il-mulej. Għalhekk, fuq kollox, aħna nfittxu li noġbu lilu, sew jekk nibqgħu hawn, sew jekk noħorġu minn dan il-ġisem. Jeħtieġ li l-kol kemm aħna nidru quddiem it-tribunal ta' Kristu, ħalli kulħadd jieħu skont it-tajjeb jew il-ħażin li jkun għamel meta kien għadu ħaj fil-ġisem. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla bil-wieqfa. Alleluia, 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 alleluia. Iż-żerrija hi l-kelma ta' Alla, min jiżraħħa hu Kristu, min isib lilu jgħix għal dejjem. Alleluia, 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 alleluia. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-kotra tan-nies, is-saltna Alla hi bħal meta raġel xeħet żerrija fl-art, rieqet jew mqajjem binar jew bil-lejl, iż-żerrija timbet tikber bla ma taf kif. L-art trot minn nfisha l-ewwel il-barma, mbagħad iż-żbula, imbagħad il-qamħ mimli biżbula. U meta il-frott isir malajr il-bidwi mittidu għal-minġel għax ikun wasal żmien il-ħsad. U qal, u ma xiex se nqabbluha lis-saltna Alla jew bliema parabola nistgħu nfissruha? Qisha żerrija ta' mustarda. Din meta tinżara fil-ħamrija hi liċken fost iż-żrieħ kollha tal-art, imma wara li tinżara tikber u ssir l-ikbar waħda fost il-ħxejjex kollha. Toħroġ frijej wisejn, hekk li l-għasafar tal-ajru ikunu jistgħu jistkennu għad-del tagħha. B'ħafna paraboli bħal dawn kien ixandrilhom il-kelma, kif kienu jistgħu jifhmuha huma. Mingħajr xi parabola ma kienx ikellimhom, imma lid-dixxipli tiegħu meta kien ikun waħdu magħhom kien ifissrilhom kollox. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Waqt li Ġesu kien jitkellem man-nies kif qed jagħmel bħalissa fil-kelma tiegħu, kien ifissrilhom bliema mod sakemm għadna fil-ġisem, sakemm għadna hawn, aħna nistgħu insibu għajnuna. Imma l-iktar għajnuna minn fuq, jiġifieri għajnuna ta' grazzja, għajnuna minn Alla. Meta nħossuna dgħajfin, limitati, jew saħansitra ssejb min jaqta' qalbu, mhux biss minnu nnifsu, jew jaqta' qalbu anke minn ta' madwaru mill-oħrajn. Jista' jkun li ssib nies li jaqtaw qalbhom ukoll minn Alla. U biex ifisser
li s-saltna Talla hija esperjenza tal-qalb, jgħid żewġ parabboli. Qed nieħdu l-kapitlu 4 ta' San Mark illum, 2 minn 3, waħda kontra tal-oħra. Waħda trid tieħu ħsieb iż-żerrija u l-oħra tikber minkejja li jiċkejkna, tikber u ssir siġra kbira. Il-protagonista, il-bidwi li qed juża żerrija. L-ewwel waħda San Mark biss jirrakkontaha u kif li inna tista' tenna, kif li inna tista' tenna. Ikellimhom hekk Ġesu. Il-bidwi dar-raġel xeħet żerrija fl-art. Mhux xħieħ, imma xeħet bil-bosta. Kien ġeneruż biex dik l-art tkun tista' tagħti frott. Hekk għamel Alla magħna, ma kienx xħieħ, tagħna l-iktar ħaġa għażiża li kellu lill-ibnu li bħal żerrija inżeret fl-art biex dik il-kelma, dak li sar laħam, nkunu nistgħu niltaqgħu miegħu. Jurina xi tfisser tkun parti mill-familja Talla u jurina għalfejn niġu fid-dinja, minn ġejjin, fejn sejrin, u allura itina dawl għall-iskop li fih għalih bħalissa qegħdin. Rieqet jew imqajjem binar jew bil-lejl, iż-żerrija tikber. Interessanti dejn. Taħdem u ma taħdimx, hemm realtà illi dak li tikalla huwa biżżejjed biex inti issalva. Ma jħalli l-ħadd lilna minna nieqes. Interessanti li din l-istess żerrija taqa' fl-art, titħassar, imbagħad nibbet u tagħti l-frott. Huwa proċess. Imma jekk irridu nħarsu lejn il-bidwi li huwa sinonimu maż-żerrija, ejjew nirbtuha ma' Kristu li wkoll bħal żerrija kien moħbi. Niżel taħt l-art għaliex difnuh. Imma f'dak il-proċess wara s-salib, wara l-mewt, huwa stess qam irxoxta. Interessanti li kif jgħidilna San Pawl, dal-proċess jagħtiħlilna. Taħdem u ma taħdimx, tistinka u ma tistinkax, trid taf jew ma tafx, għandek dil-possibilità. Minnek jonqos biss li tipplakkja ma' Alla, qed nuża l-kelma tipplakkja għax jista' jkollok friġġ jew air condition. Kma tipplakkjajiex, kollox jispiċċa, ma sservi għal xejn. Hekk il-ħajja tagħna reliġjuża, hekk il-ħajja tagħna falla, kemm jien maqut ma' Alla, dan Alla li lili anke meta naqta' qalbi se jenni. Anke meta jien inkun sfiduċjat jew inċert se jkun miegħi. Anke meta jien moħbi taħt il-ħamrija ta' ċerti esperjenzi ta' dlam, saħansitra taħt ix-xorok se jkun miegħi. Għax il-mewt kif qed jgħidilna San Pawl mhix l-aħħar kelma. Aħna rridu noħorġu minn dan il-ġisem, imma permezz ta' dan il-ġisem aħna rridu niltaqgħu ma' Alla. Jiġifieri għad jiġi żmien, meta ma jibqalniex żmien isemgħu xi jgħid. U meta l-frott isir qed ikompli l-ewwel parabbola, qed ikellimhom b'tixbijat. Malajr il-bidwi li mgħallem, il-bidwi imiet tidu għal xiex, għal minġel, għax ikun wasal żmien il-ħsad. Issa jekk iridu naqbdu il-Vanġelu inqabluh mat-tieni qari, il-ħsad jesprimih San Pawl meta jgħid jeħtieġ li l-koll kemm aħna nidhru quddiem it-tribunal ta' Kristu malli noħorġu minn dal-ġisem, ħalli kulħadd, esklus ħadd, qed jgħid kulħadd, jieħu skont it-tajjeb jew il-ħażin li jkun għamel meta kien għadu ħaj fil-ġisem.
Qegħdin tindunaw li jgħat jiġi żmien meta ma jibqax żmien, għax meta l-frott il-qamħ jasal fil-maturazzjoni hemm il-minġel. Jiġifieri ma jibqalix żmien. U allura issuwa żmien, iż-żmien it-tajjeb li fih jien inħalli lill-Alla jaħdem fija. Dik iż-żerrija li tista' tikber tgħaddi mill-proċess tal-mewt anke tbatija imma tagħti l-frott. Issa jekk ma tridux il-minġel tagħtuh l-aħħar esperjenza. Ejjew ngħidu l-minġel ta' dil-ġurnata llum. Possibbli tqiegħed lilek innifsek dak li tagħmel fil-keffa tal-miżien. Għamel ftit valutazzjoni. Għalfejn qed ngħixu. Attenti ħbib tiegħi x'hemm barra biex ma ngħidx ġewwa. Ħadna stil ta' ħajja li juri li aħna qed ngħixu mingħajr Alla. Quddiem il-minġel ta' żmien jien qed nagħmel għażliet li bihom m'iniex noss żmien. Ħbib tiegħi qed nimxu u niġru wara x-xejn. Xi kultant id-dinja mifxula u jgħidulek għandi ħin għal kollox imma m'għandix ħin għal Alla. U meta tgħid m'għandix ħin għal Alla aktarx li hemm fil-periklu, mhux biss il-familja u dawk ta' madwarek, imma ma baqalikx ħin għalik innifsek, għal vera qawwa tiegħek innifsek. Ħbib tiegħi li niġru wara l-alkohol u d-droga, dik it-telliqa tal-ħajja. Li niġru wara l-pornografija u l-prostituzzjoni jew dak kollu li nista' nakkwista fuq dil-art bil-passjonijiet anke b'dak li mhux tiegħi bin-nisa u l-irġiel tal-oħrajn, din hija l-iskop ta' ħajjitna. X'inhu l-iskop li bih għalih aħna qegħdin ngħixu? Li bda forom jew liema mudell għalina illi meta aħna nqabbluh ma' din tas-saltna ngħidu imma din lill-Alla minix naraħ. Aħna qed ngħixu bi stil ta' ħajja li bih l-imħabba mhix f'qalbi u kieku l-imħabba qiegħda f'qalbna kieku m'hawnx iktar rispett u paċi u kieku l-imħabba qiegħda f'qalbna ma narfux iktar il-Ġesu fl-Ewkaristija u kieku l-imħabba qiegħda f'qalbna minn waħda dieħel u l-oħla ħjireġ. Tafu x'qalet Luċija hux? L-aħħar intervista li tat Luċija, waħda mit-tlet tfal, Luċija l-aħħar li mietet. Tata lill-saċerdot mill-Messiku u qaltlu il-Madonna imnikta ħafna. Imnikta ħafna. Għaliex? Għax ġiet mis-sema waslet messaġġ biex il-bnedmin jidlu ħajjithom u la tal-qrib u laqqas tal-bogħod. Baqgħu rashom mazza fir-ramel. Ankrati madnub mal-ħażin. Nhar is-sibt li ġej jekk Alla jrid, f'dan is-santwarju infakru d-dera. Dak li ġara fit-22 ta' Ġunju, ftit wara l-ħin tal-10, hawnhekk qrib dan ir-raba, hawnhekk f'din il-kappella ċkejkna. Meta l-Madonna sejħet lil Karmela Grima u li qaltilha ejja. Tafu għaliex il-Madonna tgħidilna ejja, partikolarment intom li tant devoti, ħafna minnkom jiġu mill-bogħod. Kemm hawn rabta sabiħa mal-Madonna hawnhekk. Tara familji jiġu bl-ewwel wild. Tara familji jiġu jirringrazzjaw lill-Alla. Tara familji jiġu jitolbu għalkemm ma qalgħux. Tara familji li jpoġġu l-leżis tagħhom li m'għadhomx magħhom fit-tama ta' ħajja li ma tintemx. Tara min ġiew ma qalax il-grazzja, tara min kollox, imma jgħidulek immorru għawdex, jew aħna ngħidu ma rridx nitbiet u ma mmurx ħdejn il-Madonna ta' Pina. Ejjew nitolbu ilha llum. Id-dinja li qed ngħixu fija hija dinja li kapaċi tniżżel id-dmugħ fuq il-ħaddejn ta' Alla. Għaliex il-bniedem webbes rasu fil-ħażin. Ħbib tiegħi, il-Alla tpoġġiex fuq l-iskaffa u mbagħad wieħed jara, il-Alla poġġih f'qalbek u kif trid jista' jgħinek.
Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox. Ħala s-sema u l-art dak kollu li jidher, dak li ma jidirx, mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini Talla, imnissel mill-missier qabel f'kull żmien. Alla minn Alla dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin għal-fidwa tagħna. Ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni sar bniedem. Salbuha lina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq l-lemin tal-missier. Għandi jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin mill-mejtin. Saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti ħajja, ġej mill-missier u mill-liben. Meqjum u mweġġa' flimkien mal-missier u mal-liben. Tkellem fom il-profeti. Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika. Nistqar ma' mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet. Nistenna l-qawma mill-imwiet. Għax iridilna l-ġejt, Ġesu kellimna. U għax tagħna l-Ispiritu Santu issa ħanippreżentawlu t-talb tagħna. Missier qaddis, nitolbuk għall-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton, id-djakni, is-seminaristi, il-katekisti, is-saċerdoti li llum ser jippritkaw il-missjonarji biex din il-kelma tkun kelma ta' kuraġġ sakemm għadna fi żmien nitolbu għal paċi fil-qlub, il-paċi fil-familji u l-paċi f'dinja imċabsa bid-dem tal-gwerra. Nitolbu. Friġlejn il-Madonna ta' Pinu impoġġu l-intenzjonijiet tagħkom, partikolarment tagħkom li ġejtu xi ftit mill-bogħod, tagħkom eżis emigranti li qegħdin titolbu magħna, wettulna biex nitolbu għalikom. Tiegħek għażiż missier li għad fuq is-sodda tal-mart tal-isptar. Tiegħek għażiża om illi dil-ġimgħa irċivejt riżultat mhux sabiħ fuq saħtek. Tiegħek għażiża koppja li qed titlob għax tixtieq wild, tixtiequ tarbija. Tagħkom li ġejtu hawnhekk u ma qlajtux il-grazzi li għandkom bżonn. Għal min m'għandux min jitlob għalih nitolbu. Ismana il-mejtin tagħna, l-missirijiet mejtin, is-saċerdoti mejtin. Lil-ħajjin għatihom is-saħħa u dak li jeħtieġu partikolarment il-preżenza fil-familja u r-rispett. U l-dawk li huma mejtin għatihom mistrieħa għal dejjem fil-ġenna. Nitolbu. Tolbu għar-ruħ ta' Wenzu u Marija Qattart għatihom mulej mistrieħa għal dejjem fis-sema. Nitolbu. Fiskiet nagħmlu t-talb tagħna. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Kont inti li sejjaħt li ma nafx x'rajt sar fija, immiet talija, tajt fuq salim. Il-qaħħa li vatijaj, dejjem qrib. Bil-wieqfa kantaw. Ħabib nixtieqek tkun disċiplu tiegħi. Salibek dbatietek ġor kuljum. Jekk tagħti jiena talek għal 100 darba. Jekk taqa' inkun jien
لنينك تقوم. نشتيقك تكون ديشيبلو تياي، صليبك دباتيتك جور كل يوم، ياك تعطينا تعالك عالميت ضربة، ياك تعال إن كونين لنينك تقوم. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. U Alla dawn id-doni inta tihomna ikellu sagrament, inti tajjixna u ġġeddidna kemm fir-ruħ, kemm fil-ġisem, għamel li ruħna u ġisimna ikunu mejjun bihom bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom, nerfo lubna l-fuq, zuħajl il-mulej għallatana, sewa u xira mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tana, li dejjem u kull imkien inroddulek ħaj, għal-glorja tijek blaqjes, intwiżel li jenna bnedmin dajfa, tiprovdilna u kolla għajnuna mill-istess natura dajfa tana. Bekk inti tader, inti tħen għal min jintilef, u mnejn ikun ġarrab telfien, twassallu s-salvazzjoni bi Kristus Sidna. Għalek mal-anġlu, mal-qaddisin, infaħruk u bil-qalb intennulek. Qaddis. Isma witula lija il-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tasmi. Birek minn ġej fissem il-mulej. Osanna fl-oli tasmi. Qaddis tassew int mulej, int lajn ta' kull qdusija, qaddis għalek nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħataw minn rajħibati għal-ħobs radd il-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarad il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu tal-ħobs xkaċ nabu il-mewtiek satiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu, qed nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana f'dan il-jum qaddis tiegħek li fih infakru r-rebħa fuq il-mewt u fuq id-dnub. Oġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek li hemm xerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba mal-Papa Franġisk, l-isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Wenzu u Marija t-Tard. Ejjew issa nitolbu għal missirijiet mejtin, saċerdoti mejtin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġin imqazzhom Malla Marija,
San Giuseppe l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Namlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħina tijak paċi fi żmienna. Nkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu dak li l-apostli qed tgħidu lilna, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubietna, ħares il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim waqda li trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għal dilikla tal-ħaruf mulej. Tidħol taħt is-saqaf tiegħi, għid kelma waħda.
qalb imqazza ta' Ġesu, jiena nafda fih. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbu is-sagrament imqaddes tiegħek mulej huwa sinjal tal-għaqda tagħna miegħek. Għamel li ġibta bil-ħaq l-għaqda miegħek u bejnietna bi Kristus Sidna. Amen. Fl-aħħar tal-Quddisa ħanejdu 3 Ave Marijiet kif talbet il-Madonna hawnhekk biex impoġġu l-intenzjonijiet tagħkom u ta' dawk in-nies li jħallu l-intenzjonijiet hawnhekk jew jitolbuna f'komunikazzjoni mas-santwarju biex nitolbu għalihom. Ejjew nitolbu ħafna għal xulxin hawnhekk l-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu. Illum tistgħu tmorru tagħtu d-demm. Hija okkażjoni sabiħa bejn it-8 ta' dolodu is-sija ta' wara nofsinhar fil-Berġa tax-Xewkija ħudu l-ID card magħkom. Is-Sibt 22 ta' Ġunju il-festa tas-sejħa tal-Madonna ta' Pinu. Jekk ma waslilkomx il-programm li qiegħed mal-bulettin tal-parroċċi kollha, intom ħerġin hemm mejda fis-santwarju tistgħu tiġbru programm minn hemmhekk, anke dawk li huma minn Malta biex issegwu permezz tas-social media. Kif tafu s-santwarju sabiħ metuwa nadif u bi preparazzjoni għall-festa ħajsir il-ħasil tas-santwarju nhar it-3 wara l-Quddisa ta' Flaxija fis-7. Min jista' ejjew tuna daqqatejt ħalli nżommu s-santwarju nadif u kull min jiġi nagħmlu impenn biex inżommuh nadif, tħallux tixjus warajkom jew affarijiet oħra illi inaqsu mill-iġjene ta' dan il-post tant devot, tant frekwentat u tant għażiż. Il-mulej magħkom, jiberikkom u jħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, mbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, mbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Nsejħula flimkien Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu.